Issa sunix kif jillaħwa għax inkazzat u għemnuni meta ngħidilkom inkazzat. Fil-fatt sħabi li kont magħhom l-Interclub Malta l-lum kważi jekk kont ngħidilhom għal ħares kelli nagħmel live reaction għax naqta figura diżastruża. Inter 3 Sassuolo 3. Jien id-diżappuntat, ħafna diżappuntat bil-riżultat u għandi ħafna xi ngħid. Ġifieri. Ħanibda bl-ewwel akkuża. Gagliardini. Tista' tgħidli xi tlift Galja hemm? Tista' tgħidli xi tlift? Tista' tgħidli xi tlift? Waħdek. Lasta Vojta u dvenvnu mal-minduta. Anki jien li kont skars u li fizmin li konna fil-5 sides kont namel ma nistħix minnkom autogol fil-ġimgħa. Kjo kważi. U koll. Kont niskur jaħdak il-ballon u ejja. Galja l-lum id-dizappuntajtni bil-kbir dizappuntajtni. U Kandreva ieħor fl-azzjoni ta' 3-2. Jixxut jaġol gowler 1-on-1 mux tab xej Kandreva najdlek li jinti player skars. Iżjed, il-coach. Dik x'formazzjoni, coach. Antonio, x'formazzjoni dik. Vera li rridu nserħu, imma mhux hekk lanqas ta'. Ora, tidu li għanna l-injuries f'nofs il-ground, imma jinkieku xorta kon nilab il-barella. Nibda l-barella ħalli naqlaw fit-massija lob, imma nibdieħu. U biex ma jidux fuq wara, Fuq wara. Il-Kaiser ta' Sisi, Andrea Ranocchia reġamila. L-ewwel goal lajn minn fuq bastoni. Skarsezza totali, kieku insejt l-aħħar li Ranocchia tagħna penny xogħol. Taqta l-fatt li huwa mod spoljatojo, ma bħala plejer f'Roma u f'Roġa, By the way, la Ranocchia l-lum huwa sinjal Charlie Godin għal-barra, għax Appart issa Godin nippretendi li nar il-ħatila bla tkeċċa skrinjare. Ma tistax. Id-diżappunt huwa kbir. Imma qabel ma inkompli fuq il-punti negattivi nixtieq ngħid xi ħaġa wkoll fuq il-punti pożittivi tal-logħba. Biragi, plejer li ġi kostantement majjar anke minni, l-lum skurja ta' semu u kważi ngħid li hu kien l-aħjar plejer fil-Rosa Interista. Għal daqstant, bravu Cristiano, l-lum kellek logħba tajba, nispera li tkompli tibni fuq għall-inqas. Imqasa l-ħaj tal-istaġun, mbagħad naraw niddeċidux nibatukx Firenze jonżommu klura magħna dik imbagħad fidej Marotta serji deċidi. Borja Valero fl-limitazzjoni tiegħu wkoll ta' kontribuzzjoni, skurja l-gowl tal-illużjoni ta' 3-2, proset. Ovvjament, penalty ieħor skurjat mill Lukaku, qed insemmu l-penalties biex ħadd ma jiġi jgħid illi ma nitkellimx fuq kollox. Ħeli silna fl-ewwel penalty, dak li ma tax, għax l-opinjoni tiegħi naħseb li kellu jingħata, u mbagħad it-tieni wieħed kien penalty plawsibbli li kellu jingħata. Il-bija ma tantx hemm xi tgħid, diżappunt kbir għal fatt li anke fid-dawl li hemm bħalissa Atalanta Lazio għaddejja sakemm qed nirrekordja dan il-video stajna kieku rbaħna komplejna naqtaw l-Atalanta, ukoll Roma Sampdoria wkoll bħalissa, però nimmaġina ovvjament mu qed nara xiex qed nirrekordja l-video kemm ġej mill-klabb, nimmaġina li Roma tirbaħ illum kontra s-Sassuolo u s-Sampdoria. Fuq is-Sassuolo m'hemm xi tgħid, bugi team, imma illum mhux se noqgħod iwaħħal fihom għax bugi team, illum aħna Armenija l-aħwa l-logħba u werijiet bħal dawn huma inaċċettabbli jekk xi darba rridu li nġibu l-gap mal-Juventus, let alone forsi t-tielet post noqogħdu ma
biex nġibu l-Gaplana mal-Juventus għatfadlilna ħafna x'naqtfu qed ngħidha għal dawk l-interesti li għadhom qed jittamaw illi jew kellhom xi tama li dis-sena niġġieldu għalik. It-triq għadha twila u għatfadal ħafna x'jingħad. Issa nhar il-Ħadd Parma Inter fl-10 neqsin kwart Blues. Nhar il-Ħadd ħanalaq żmieni. Nispera li naraw irja tajba u li fuq kollox nispera li nġibu 3 punti. Għanna bżonnhom, irridu nfittxu naqtaw dak il-biljett għal-Champions League tas-sena d-dieħla. Ma nistawx naffordjaw nitilfu nhar il-Ħadd jew għardnu ġudro. Nhar il-Ħadd 3 punti għalija u 3 punti għalikom jekk jogħġobkom. U naħseb illi għalissa daqshekk inkitbu fuq l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed kontenut bħal dan u kontenut uħor kreattiv, klik. Segwu l-paġna ta' Facebook għal kontenut ġurnalistiku u matul dal-ġranet ukoll ser inħabbar xi bidliet li se jsiru fuq il-blog tagħna ta' Antonello Sports Blog, imma fuq hekk se nkellimkom iżjed tard ukoll matul din il-ġimgħa klik għal kontenut ta' live gaming hemm l-istazzjon tagħna ta' Twitch għal daqstant inkitbu hemmhekk ukoll klik u mbagħad kif jgħidu għamlu li tridu. Il-lejl it-tajjeb u grazzi Gagliardini għax illum tortijek jekk fallejna l-punti u grazzi lilek ukoll Kandreva tal-li għal darbohra rejtna kemm inti skars. Biss minkejja kollox nel bene e nel male. Forza Inter per sempre. Ħodu ħsieb.